Illum nagħmlu t-tifkir ta' San Saba tal-Kappadoċja Abbati. Imwieled fil-Kappadoċja, Saba huwa wieħed mill-patriarki l-aktar meqjumi fost il-patrijiet tal-Palestina u meqjus bħala wieħed mill-fundaturi tal-monastiċiżmu tal-Lvant. Wara tfurija krudili fejn kien jiġi abbużat u maħrub diversi drabi, Saba finalment fittex refuġju fil-monasterju. Fl-età ta' 18-il sena huwa vvjaġġa lejn Ġerusalemm ifittex li jitgħallem aktar dwar il-ħajja tas-solitudni. Inizjalment Saba għex fil-monasteru fejn ħadem mat-turjum u qatta ħafna mill-lejl fit-talb. Fl-età ta' 30 sena kien ingħata permess biex iqatta 5 ijiem kull ġimgħa fil-grotta fi qrib. Huwa qatta xi żmien fid-deżert ta' Ġeriko. Xi wħud min-nies li kienu joqogħdu fi qrib ġew jagħmlu bħalu. L-isqof ikkonvinċa lil Saba f'età bikrija ta' 50 sena biex iservi bħala mexxej f'komunità monastika. Matul is-snin Saba vvjaġġa madwar il-Palestina jippredika l-fidi vera u rnexxielu jreġġa' lura ħafna nies lejn il-Knisja. Fl-età ta' 91 sena wara li mar Kostantinopoli ħassu marit u miet fil-monasteru f'Mar Saba.